kemina lest. Naħseb kemm jista' jkun lest persuna ovvjament fiċ-ċirkostanzi tal-lum, kif rajna fil-fiċen. Kont nokkupa għall-kariga ta' deputat mexxej sa waħdni effettivament sa kemm isiru l-elezzjonijiet. L-idejat qegħdin hemm nipprovaraw qegħdin flimkien naħseb iktar ħaġa li nixtieq nagħmel hija aktar milli ngħid isma' kemm jien lest u kemm jien tajjeb u kemm jiena se nagħmel hekk u se nagħmel hekk għalkemm għandi l-idejat. Naħseb iktar ħaġa importanti li jekk ovvjament id-delegati joġobhom jagħtu l-fiduċja lili illi npoġġu flimkien fil-partit internament, nikkonsultaw anke esternament u mbagħad flimkien nitilqu għat-triq ta' quddiemna. L-importanti il-mira tal-elezzjoni li jmiss. Imma m'għandekx programm fiss bħalma forsi wieħed jistenna li x'tippreżenta l-delegati. Le, naħseb illi mhux m'għandix programm fiss, rena għandi programm. Jekk tgħidli hekk hux fissew, le naħseb ħa nibdew minn hemm jekk wieħed jitkellem fuq programmi llum, fid-dinja tal-lum. Jekk inti titkellem fuq programmi fissi u programmi fissi għal xi tul ta' żmien, naħseb li diġà wieħed ikun żbaljat għax id-dinja tal-lum tinbidel. U li wieħed jgħid li għandu programm fiss għal xi tul ta' żmien, naħseb illi mhuwiex qed ikun realistiku. Illum id-dinja tinbidel minn lum għal-għada. Qabel kien jgħidu d-dinja tinbidel kull 10 snin. Illum ikollok avveniment li jibdel id-dinja f'għaxar sekondi. Ġi programm fiss għandi għadja ċara f'moħħi fejn irridu nsaħħu l-partit mela le, fejn irridu nbidlu policies, fejn nagħmlu policies aktar inklusivi, kif ħajna xxina l-iktar ħaġa importanti li nkabru l-partit illi forsi dawk li ħassewhom illi driftjaw telqu bil-mod mill-partit jiġu lura u da kollu, ta' kumma xi ħaġa ċara f'moħħi. Li m'għandix u naħseb dik hija l-iktar ħaġa importanti li għandi lanqas ġo moħħi sa issa, illi m'għandix idejat prosupposti illi lest nimponihom. Dawka m'għandix, għandi ħafna idejat x'nissuġġerixxi lid-delegati niddiskutuhom u mbagħad nitilqu minn hemm. Ma li wieħed naħseb l-iktar ħaġa li anke sħaqt fil-press conference int kont preżenti. Hija l-iktar ħaġa nixtieq illi qatt ma nkun niġi f'sitwazzjoni fejn ngħid isma' dan il-partit huwa tal-leader huwa tiegħi. L-iktar ħaġa nixtieq illi nkun il-leader tal-partit, illi jkun il-partit, illi jkun kuntent b'dak li qed nagħmlu flimkien.